Disney's Fantasia dan huwa kunċert klassiku li se jieħu lill-udjenza fuq vjaġġ emozjonali tal-istejjer ta' Disney akkumpanjati bil-mużika klassika ta' Fantasia. Il-kunċert huwa mtella mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta u Sigmund Mifsud, ċermen tal-istess orkestra, spjega li se jkun qed jittella dan il-kunċert. Naħseb hija importanti li parti mir-rwol tal-orkestra li nippruvaw nedukaw ukoll in-nies japprezzaw iżjed is-sabiħ tal-mużika klassika. U naħseb dan il-kunċert hemm l-ingredjenti kollha biex wieħed verament ikun f'pożizzjoni li japprezza l-mużika klassika. Il-mużika klassika hija sabiħa ta' kultant ħafna nies jibżaw jesperjenzawha. U naħseb dan hija l-okkażjoni biex dawk in-nies li forsi jiddejqu jattendu ċertu kunċerti dan il-kunċert li għandhom jattendu. L-orkestra se ddoqq uħud mill-aqwa siltiet mużikali minn films ta' Disney u l-mużika se tkun akkumpanjata bl-animazzjonijiet. U wkoll kunċert li għandu jolqot il-gosti ta' kulħadd għax kull ġenerazzjoni tista' tgħid li għandha xi karattru jew produzzjoni ta' Disney favorita magħha. Naħseb dan il-kunċert joffri opportunità unika għal familji flimkien ma' tfal li jesperjenzaw productions ta' Disney, stejjer ta' Disney bil-karattri ewlenin ta' Disney akkumpanjati bl-Orkestra Filarmonika ta' Malta li ħadd tkun qed iddoq siltiet klassiċi popolari ħafna. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-kunċert kien hemm il-Ministru għall-Kultura u Bonici li faħħar l-impenn tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta fil-kunċerti li torganizza. Il-kunċert Disney's Fantasia se jtella fl-20 ta' frar f'Dar il-Mediterran il-Belt Valletta.